F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara tat-tajba minna ftit uħor ser jibda prime time tal-lejla, ħanibda fl-imkien ma' The New Victorians. Miegħi il-lejla Filippa u Bettina. Il-ġimgħa d-dieħla ħajtuna mużika ġdida. Waslu fidejna xi siltiet u ritratti minn wara l-kwinti tal-music video il-ġdid ta' The New Victorians. Ovvjament il-lejla ma jistax jonqos naqsamhom magħkom. Il-lejla ovvjament ħajaqgħad diskors fuq il-fatt li Bettina u Filippa id-nej li huma qed jistennew tarbija. Bettina u Filippa jafu s-ser ikollhom boy jew girl. Dawn it-trabi għadhom laqqas biss twildu u tiġabdew jesperjenzaw il-mużika. The New Victorians hawnhekk il-lejla. Prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Barocca, St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Is-sena tat-tajba u nilqakom għal prime time illum il-ġimgħa nibdew il-weekend l-aħħar weekend ta' frar, ma nafx intom però jiena quddiem għajnejja x-xahar ta' frar literalment għadda vera jiġri. Ma nafx intom hekk ħassejtux l-istess. Wasal il-ħin biex illaqakom mal-mistiedna tiegħi il-lejla. Meta kienu xebbiet kien kun jomhom kassar. Bejniethom idoqqu sitt strumenti. Tnej li huma minn hawn ftit ieħor ħajkollhom tarbija. Nilqa' miegħi lil Bettina u Filippa The New Victorians. Kif intom? The weekend. Feel-lek ukoll. Grazzi tal-istedina. Isma' Għax bil-distancing, Isma' il-count tal-istrumenti tajjeb kien? Sitta. Gitarra, Piano, mandolina, melodika, ukulele, banjo, drum machine. Naħseb iktar. Tlift wieħed mela jien. Not very well, I think the case. Minna ftit ieħor ħan nitkellmu fuq il-music video l-ġdid li suppost ħanaraw minna ftit ta' ġranet oħra, le? Però qabel nixtieq nitkellmu fuq is-single il-ġdida tagħkom bifajn li kienet bdejna nisimgħu għax intħaltu. Ejn nitkellmu naqa' fuq il-proċess meta nkitbet. Inkitbet hija reali bħala lirika, le? Ħafna. Għalija bdejt nikteb id-diska matul iż-żmien tal-Covid, naf issa ngħidu xi dwejjaq kollox Covid, imma naħseb kien żmien meta tant konna helpless u kien hemm ħafna affarijiet qed jiġru li anke ħbieb u hekk bħala mental health jgħaddu minn żminijiet diffiċli li u int ma tistax tagħmel xejn, tipo it's a horrible feeling li tkun helpless u naħseb minn hekk ġiet l-idea ta' diska. Tipo għalija just playing it on the piano għax ma stajtx nagħmel xejn iktar. Fil, inti ħabba Covid kellek tippospon it-tieġ. Ija, ma tantx posponejt għax Kont sejlek stressanti tipposponi. L-ewwel emozjonanti, stressanti. Iktar minħabba l-bidliet naħseb għax isek kull ġimagħtejn kienu qed jitbidlu r-regoli. So xorta spiċċajt żewġ fil-Covid ġi konna xi 75 people biss ma għadna xorta nagħmluha. Ejja, daqshekk ħalli kapitlu żied ħanimxu. Tawla rasa ħarmu xarotek bħajt imdendra x'dejja. Film ma fxek taqbilx miegħi, però din id-diska tagħkom bifajn il-ġdida literalment b'mod personali tiġa waħda mill-favoriti tiegħi. Però il-ħoss tagħha vera interessanti. Issa fil-music ma tantx nifhem jien. Le, iktar hekk edgy u dark. U bet ir-ritmu isu inkollu jinbidel. Le, jisu għandu musical drop għax aħna ħedimna ħafna fuq il-produzzjoni u naħseb anka u challenge dit ħafna tipo l-ewwel anka l-chorus u hekk nbidlet ħafna naħseb in its lifetime. Fil kollox kien organizzat biex tiffilmjaw il-music video u fl-aħħar jumejn għal top. Għajdila, Għonna nifilmjaw il-music video. Tipo il-belt, this rundown venue, so that was the whole idea. Mbagħad jumej qabel kien hemm xi accident ma nafx ħadd ikkraxxef ġewwa il-building. Ma nafx it was all red tape u cones. U ma stajtux taħdmu. U ma stajniex nidħlu bażikament. U għedna x'ħan nagħmlu għandna kulħadd bookjat, videographer, director, u hekk insomma acrobat. Edna ma nafx nsibu post nċemplu kulħadd.
Unbad il-nannu, basikament filmajna l-video, fid-dar tan-nannu fej trabba u. Nanna, eżatt, id-dar tal-bużnanna ma fej trabba il-nannu. U fil-ġieli kontu mortu f'did-dar jew le? Le, għax aħna nafu l-bużnanna meta d-ġa kienet ġol flat u jisu d-dar, it was just there closed, you know. Pozammewa jek bil- Min jafx emozzjonijiet imma meta Illa anka l-papa, eżatt. Il-papa ġi, dak normalment nifilmew xi video għarrajt għamlu intkom, d-darba ħaniġi nara, ħaniġi nara. Għawnek konna namlu għek, għawnek konna namlu għek. Tira l-idejatu. Isma' kurzita. Bdejtu tiftu xinqar kxaxen u l-bibien. Kollox, it-tri, kodba. It-tri u hekk. Kollox sibna. Love letters. Veru, sibtu love letters. Simna letters ek minn Amerika u ek ma nafx x'kienu. Kartolini. Missa, aqtawna għal-kurzita meta ħanaraw il-music video il-ġdid. Nar it-tlieta, bum, bet jena. Bet, sorry, ma. Dejjem namela. Don't worry, le. Nar it-tlieta. Nar Just stick it it-tlieta. together. Okay. To be or not to be? Be what you want to be. Be Bennett. Be Bennett. Phil, għadkom kem bdejtu taħdmu fuq proġett ġdid vera interessanti. Iva. Ma idolu ta' tfolija. Vera. Basikament bdejna għadna fil-early stages ta' vera ġifiri. Ma t-natmu ma' Trevor Zara, eżatu Sfin Malta, għal-produzzjoni li ħasseħ fil-miliet ġifiri fadalla ta' vera, maħna ħankunu għet n-rabbu, ġifiri bdejna minn issa. Għedu naħbu bil-mod. Eżat, we starting with a slow pace. Ma palissa bdejna konverzazzjonijiet, u għek, just mood boards, ideas. Bet l-aħħar l-tqajna, etli li ħatmorru tiltaqgħu miegħu l-ewwel darba. Iva. Iltqajtu miegħu. Iltqajna miegħu vera tal-ġennu, vera. Kif inhu bħala karattru, nipprova għax nispjega lir-raġel, għax ir-raġel Ingliż. Kif minnu Trevor Zara, tipo għalina, only author, ta' fin. Mux di Naf, ma l-iskola dejjem Trevor Zara. Iktib bek bisem fuq meta tkun egżajra, tajdilla, like it feels like. Blejt najdu isek J.K. Rowling, isu Għax kompliment. Imma le, vera kien hello and open. Kulħadd jikkummenta kemm hu modest u kemm hu enerġetiku għax-xogħol. Bażikament ħanamlu produzzjoni ta' sfin u mużika, naqra basically reimagining ta' xogħol ta' Trevor Zara, il-ħolm tal-miliet. X'feħ ngħidu l-istorja tal-ħolm tal-miliet, imma ħassef basically bisfin u audio theatric. Mela qegħdin fi Christmas mood. Diġà. Kullimkien armat bil-miliet misteqba fl-atmosfera. Suġġett kompletament differenti. Ħammur lura li jannar li għadda. Out of the blue, f'daqqa waħda fuq is-socials tagħna tfaċċa dan ir-ritratt ta' Bettina u Filippa li tawna l-aħbar li The New Victorians ħajkunu times 2. Times 2, eżatt. Edin 4 Victorians bħalissa fuq is-sufan. Min kien jaf minnkom l-ewwel li hu pregnant? Jiena. Inti? Jiena. Jiena għandi t-tifla għandha sena u nofs kważi u għaxtaqna l-baby number 2. Aħna ħanibdew nipprovaw. U Filippa mela ħanipprovaw ukoll. Le, bat meta għad l-dirna xela. Għet mela bil-mod, il-mod, nibda whatever, nipprovaw ma jibba dan xrinek. I thought it's going to take long għaxan, like, tipo tisma ħafna stejjer minn nies li provaw għal xhur u snin u hekk. Edna jinnafsa kemm forsi għabat pregnant ikunu jinnaf 6 months apart, 8 months apart. Ma da fil-ewwel darba bażikament. Irnexxina. Ġifieri da. Mill-ewwel. One month apart ġej. Issa, peress li Bettina tal-esperjenza preparatek hekk għall-ewwel ġimgħat x'jiġri. Ġani fem ta' ġifieri għax baby ta' Bettina, isni second mommy. Għajd l-lum hekk. Le, we're always together ġifieri naħdmu ma' xulxin kurju. Xaj kollha surprises għax naħseb l-rat kollox. Nappiż u hekk issa Imma literalment fl-ewwel ġimgħat kontu għaddejjin bi proġett vera importanti. Konna nagħtu fuq proġett ma' Teatru Malta, ġifieri aħna konna għamilna l-mużika, konna nidderieġu, konna performing in the show ukoll. U kellna morning sickness tal-baba. X'iddejtu tagħmlu? Aħna niklu l-crackers waqt il-rehearsal.
rehearsals u kellna ngħidulhom mhux sew. Il-cast. Kunu qed inkantaw b'daqqa waħda. Kulħadd jieħu break, 5 minutes, kulħadd jieħu break. Sparkling water biex forsi. Isma, tafu ekkux boy jew girl ħajkolkom anzi. Tejdu lix, ħammarru għal għazajr ta' reklami. Kif nġulura, naraw, naqra kussaj kollum boy jew girl. U jek ma jidunniex, tiġaħsebt mod kif ħankunu nafu, għax għandi t-sija tijaj, ġemma, li dejjem tkun taf jekkux boy jew girl. Anzi, għanda l-metodu taħħa kif mill-fizjonomija t-realizza kux boy jew girl. Pommek. The new Molicare Premium Lady Pants. Discreet underwear feeling and top sheet treated with aloe vera. All-round protection with cuffs. Also available as pads. The new Molicare Premium Lady Pants and Pads. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Int first time buyer, din għalik. Qotja ta' €1000 fis-sena għal 10 snin. Jibbenifika kull mixtara proprjetà minn Jannar 2022 il-qoddim. Applika fuq housingauthority.gov.mt jew ċempel fuq 153. Nejnuk issir sit ta' darek. Kun, food products free from flavor enhancers, made with quality ingredients. Kun. Made with love. Kun. Made with love. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura l-Prime Time, jgħat fil-kumpanija tajba ta' Filippa u Bettina, The New Victorians, il-ġimgħa d-dieħla nhar it-tlieta li ġej il-music video il-ġdid ta' The New Victorians, u qabel tlaqna r-reklami bdejna nitkellmu fuq il-fatt li kemm Filippa kif ukoll Bettina ħajkollhom baby dal-waqt. Issa bdejna nippruvaw niskopru jekk se jkollhom boy jew girl. U bdejt ngħidilhom naqra jiena li għandi tija tiegħi Ġemma li dejjem niftakarha minn meta konna tfal, dejjem jirnexxielha minn hemm minn hawn tiddeskrivi li minn kif tkun tidher il-mara li tkun qed tistenna tarbija mid-dera tagħha jirnexxielha tgħid jekk se jkollhom boy jew girl. Malajr waqt ir-reklami ċempilt il-anti Ġemma jiena u suppost anti Ġemma qiegħda fuq il-linja. Anti qed tisma'na? Isma' allura anti Ġemma fakkarni naqra kif tirraġuna jekk se jkollok boy jew girl, jekk kollok boy kif tidher? Ħannejdlek, Owin, ħannejdlek. Kif konti jiena, qed tifhem? Jien meta kelli tifla ma tantx ħoxna ħafna, kelli minn qudiem, qed tifhem? Jiġifieri tikber żaqek biss, girl. Imma meta kelli dak twins, ara jien meta kelli dak boys, konti ħoxna minn kull imkien, dejt naħslim mal-ewwel. Jiġifieri jekk tintnefaħ minn kull imkien ikun se jkollok boy, jekk tikber minn quddiem biss girl. Kif konti jiena, iftaħat ieħor ma nafx, għax dan mhux kulħadd l-istess. Mhux l-istess ġenetika. Grazzi Anti, thank you tal-ispjegazzjoni. Grazzi ħafna. Ciao, good night. Ciao, ciao, ciao. Għatet it-sija fil. Ma nafx. Xiftajduli. Ara jien naħseb li Bettina mela kif spjegat it-sija girl għax minn qudiem biss. U Filippa, le, Filippa jena l-istess qed nara. No gender, Filippa l-istess jena qed nara. Ma nista' ngħidlek Owen, għaxina boy. Inti boy ma tajniex. Eżatt l-istess pat-tifla. Ġifieri l-istess il-fiżjonomija. Ma nafx, ġifieri għandi Ġemma forsi tista' taqdi. U Fil tixtieq li sal-aħħar taqpa ma tkunx taf? Kun naf, għandi kurzità. Eventualment trid tkun taf. Nistaqsija l-gajni tgħidli llum, għalluma tgħidli llum. Tgħidli aħjar ma ngħidlek xi ma nagħmel xi żball, għax tibqa' xi bellu mbagħad tkun żball. Ikollok terġa' tiġbor kollox. Ġifieri she's leaving me hanging. Grazzi ħafna tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi. Jiena vera looking forward dan nhar it-tlieta li ġej ħalli nkun nista'
nara l-music video il-ġdid tagħkom. Ħankun hekk fuq is-socials nistenna il-link jitla biex immur nara l-music video il-ġdid bifajn. Għandi ftit rigali żgħar għalikom biex ngħid grazzi tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi l-lejla. Fil-fatt grazzi għal Fior di Vita. Għalikom għandna selezzjoni sabiħa u verità differenti ta' bacon, jekk iżiduhom mal-ingredjenti favoriti tagħkom żgur ikolkom toma perfetta grazzi għal Berocca. Għalikom għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffrontaw il-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku, kif ukoll grazzi għal Yogiti għalikom għandna selezzjoni sabiħa ta' tejjiet naturali m'hemm xejn isbaħ milli tagħlaq il-ġurnata b'naqra ta' tajjeb. Kif ukoll grazzi għal Sera Bajjada u Sky Spirit Fitness Lounge għalikom għandna ktieb bil-fuq minn 40 riċetta kollha kemm huma vera tajbin u apparti mill-li huma tajbin fit-toma tajbin għas-saħħa wkoll għax mimlin protein. Grazzi ħafna. Grazzi. Lilkom it-telespettaturi ngħidulkom grazzi tal-li kontu miegħi, nawguralkom happy weekend, però aħna ħanejdu lil xulxin see you għax ħanarakom għada, ovvjament fl-istess ħin biex narabu l-logħba tagħna kontra 30 sekonda u qabel inħallikom irrid infakkarkom li l-lum huwa l-aħħar appell tal-kompetizzjoni li għandna d-dejja flimkien ma' United Colors of Benetton. Infakarkom li qed nistennew ir-ritratti tagħkom biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni. Faċli ħafna biex tipparteċipaw, pratikament li tridu tagħmlu huwa li żommu kartellum banner or whatever u turuna kemm tħobbu is-sejl. Dak ir-ritratt grazzi għal Benetton jista' joħroġkom rebbieħa u r-rigal kull darba li tużawh tiftakru fina ta' Prime Time of Benetton. Jien nawguralkom il-lejl tajjeb b'saħħa u niltaqgħu għada. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Berocca, St. Thomas Hospital. Total Tools Malta. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.